L-oppożizzjoni twiet li tieħu inizjattiva u tkun fuq quddiem biex tiddefendi reputazzjoni tas servizzi finanzjarji f'Malta fuq livell Ewropew. Waqt stqarrija parlamentari, il-kamp tal-oppożizzjoni Adrian Dalija ċara li huwa fundamentali li s-settur ekonomiku tas-servizzi finanzjarji li għal 30 sena sħaħ gvernijiet Maltin bdew kabru ddefendew reputazzjoni ta' eċċellenza ma jispiċċax fi ftit xhur jew snin. Għandna obbligu versu l-ħaddiema tagħna, versu l-professjonisti tagħna, versu żgħażagħ tagħna, versu dawk kollha illi jaħdmu f'dan is-settur. U allura fil-waqt illi min-naħa tal-oppożizzjoni aħna mhux din id-darba lesti li ngħinu, imma lesti li nieħdu mhux biss l-inizjattiva, imma lesti nkunu fuq ta' quddiem biex niddefendu il-pajjiżna. It-talba tiegħi lejn il-gvern hi illi jekk hemm bżonn illi flimkien nagħmlu dak kollu, illi nuru illi fejn hemm bżonn li nagħtu sinjal fl-Ewropa, illi nirranġaw fejn hemm bżonn li nirranġaw, illi nsaħħu fejn hemm bżonn li għandna nsaħħu, dan rridu nagħmluh mhux bażi ta' gwadan partiġan imma għal bżonn illi niddefendu il-pajjiżna. Waqt li kienet jitkellem fuq l-aspett soċjali, fakkar lill kollegi tiegħu fuq iż-żewġ naħat tal-Kamra li għandhom obbligu mhux biss politiku ma wkoll soċjali li jarfu jaqdu l-bżonnijiet ta' min jinsab fir-riskju tal-faqar. Meta jitlu il-materji soċjali, irridu nitkellmu fuq persuni u mhux fuq figuri, irridu nitkellmu fuq in-nies u mhux fuq is-setturi. Irridu nitkellmu fuq iċ-ċittadini u mhux biss fuq is-suċċessi li nagħmlu. Għandna obbligu mhux biss politiku imma soċjali illi ngħinu lil dawn in-nies, illi nkunu qribhom, illi nilleġislaw għal dawk illi huma l-inqas vulnerabbli. Meta kien qed jitkellem dwar l-immigrazzjoni, huwa tkellem dwar il-lat numeriku, dwar kemm pajjiż jiflaħ jaċċetta immigranti, imma wkoll il-lat uman. Appella wkoll biex l-Ewropa taqdi l-obbligu u d-dmir tagħha, partikolarment lejn l-Afrika u l-Lvant Nofsani, biex tara u tifhem kif tista' ġġib iżjed stabilità u investiment f'diversi pajjiżi u tittieħed azzjoni dwar raġunijiet għalfejn wieħed iħalli dawn il-pajjiżi. Dwar Brexit kellem b'mod partikolari dwar Maltin li jinsabu fir-Renju Unit u l-inċertezza kbira illi ħolqot fir-Renju Unit. L-interess tagħna bħala pajjiż u li naraw il-negozji tagħna illi jittransiġu mal-United Kingdom illi għandhom negozji illi jiddependu minn hemmhekk, intuhom iċ-ċertezza, allura il-kronoloġija l-ħin meta ħajkun hemm ċertezza x'sa jiġri hija ħaġa importanti immens u rridu naħdmu għaliha. U id-drittijiet tan-nies tagħna, tat-tobba tagħna, tal-professjonisti tagħna, tal-istudenti tagħna Maltin ġewwa l-Ingilterra kemm preżenti u kemm futuri kif ħajjiġu affettwati.